L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-lut u x-xjuħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li bih Pietru u Ġwanni kienu tkellmu baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila jwieġbu xejn. Imbagħad ġalluhom joħorġu barra mis-Sinedriju, għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu x'se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom. U dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma jinxteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma' ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom ejdulna entom jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu wedduhom u telquhom għax minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien niżżik ħajr mulej talli weġibtni. Niżżik ħajr mulej talli weġibtni. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej. U kien għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ngħidu flimkien niżżik ħajr mulej talli weġibtni. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutux imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma talaqnix għal-mewt. Ngħidu flimkien, niżżik ħajr mulej talli weġibtni. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u rrott ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżżik ħajr talli weġibtni u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien, niżżik ħajr mulej talli weġibtni. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt, għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar, isaltan rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabrilna fit-triq li min rajt. Jien rajt qabar Kristu li xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. Nemmnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li qam mill-mewt filgħodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu deher l-ewwel lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten. Din marret tħabbar kollox li sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku.
Imma dawn meta semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemmnuhiex. Wara dan wera ruħu taħt sura oħra lil tnejn minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma anqas lil dawn ma jemmnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom talli kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemmnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten, liż-żewġ dixxipli l-oħrajn ma jemmnuhomx. Forsi nsaqsu għaliex ma jemmnuhomx. Jista' jkun li minħabba li d-dixxipli ta' Ġesu l-11 raw bliema brutalità kien inqatel Ġesu, jgħidu spiċċa kollox il-ħażin jirbaħ u issa fuq kollox minnu fil-poter u li wassal biex Ġesu jinqatel għadu fil-poter. Naqtaw qalbna m'hemmx tagħmel. Jista' jkun kellhom is-sens ta' ħtija li qed tagħlaqhom. Il-fatt li ċaħdu lil Ġesu li ħarbu, issa xi dritt għandna aħna li niltaqgħu miegħu. Jisu bħal meta tweġġa' lil xi ħadd li tħobb u ma tkunx tittara għajnejh jew għajnejha. Jista' jkun qalu aħna ħaniltaqgħu ma' dak li tradejna. Jista' jkun ukoll sens ta' superjorità. Ġesu kien għażel lilna l-ewwel u lil Pietru taħt ċwievet se jmur jiltaqa' ma' mara u dik li kellha 7 xjaten għandu jiltaqa' magħna l-ewwel. Il-preġudizzju li jagħlaqna sens ta' superjorità fuq l-oħrajn. Forsi nistgħu ngħidu ma aħna konna mill-bidu nsara minn bidu ġie San Pawl ħajkellimna permezz ta' persuna tiġi minn pajjiż ieħor jew minn persuna li rebħet il-vizzju ta' droga jew persuna li nħelset mill-ħakma tal-prostituzzjoni. Ikonna idejat li jżommuna magħluqin fina nfusna u ma ninfetħux għall-aħbar it-tajba. Xi skoprew id-dixxipli meta der Ġesu lilhom? L-ewwel skoprew li vera l-imħabba t'Alla tirbaħ fuq il-brutalità tal-ħażen. Taqtax qalbek, il-qawwa ta' Alla hija aqwa iktar qawwija minn kull ħażen li jipprova jirbaħ lid-dinja. Għarfu wkoll fil-ħarsa ta' Ġesu li mhux il-ħtija tiddomina l-qalb tagħhom ma skoprew għajnejn li kapaċi jħollu l-qalb u jiftħuha għall-imħabba, għall-fiduċja ġdida. U skoprew ukoll li jekk Ġesu jwassal l-aħbar it-tajba permezz ta' mara li minnha nħellsu 7 xjaten, hekk ukoll Ġesu jista' jħabbar l-aħbar it-tajba lid-dinja kollha anke permezz tagħhom huma li n-nies kienu jikkonsidrawhom bħala nies bla edukazzjoni. Jew nitolbu li aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza tal-qawmien tal-mulej li jeħlisna minn nuqqas ta' fidi li jista' jagħlaqna fina nfusna, li jista' jaqtalna qalbna quddiem il-ħażen li naraw madwarna, li jista' ipoġġi fina sens fals ta' superjorità fuq l-oħrajn. Tolbu l-mulej għamilna dixxipli kuraġġużi u koerenti mal-Vanġelu. Resqu it-talbiet tagħna quddiem dan Alla li huwa ir-rebbieħ fuq il-ħażen u fuq il-mewt. Nitolbu għall-Knisja għall-poplu ta' Alla kollu, inkluż il-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti,
sabiex inkomplu inħabbru l-Vanġelu tal-aħbar tal-imħabba tagħna lil kulħadd b'mod kuraġġuż u b'mod koerenti. Nitolbu. Tolbu għal min qiegħed jagħti kull ma jista' għas-servizz tal-komunità, għas-servizz tal-oħrajn u forsi qed jgħejja jew jaqta' qalbu minħabba id-diffikultajiet li qed jiltaqa' magħhom. Nitolbu mod speċjali għal dawk li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, dawk li jakkumpanjaw nies li tiġorru ansjetajiet fihom, nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tal-edukazzjoni, nitolbu għal tant ġenituri, ommijiet u missirijiet biex il-mulej jagħtihom is-saħħa u l-perseveranza. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha qed jitħabtu mal-mart, mod speċjali dawk li jinsabu weħidhom. Nitolbu. Nitolbu għat-tfal u żgħażagħ biex ikomplu jrawmu fihom karattru sod qawwi b'valuri sbieħ. Nitolbu. Nitolbuk Missier Qaddis biex tilqa' lilna, tilqa' wkoll ix-xewqat u t-talbiet li hemm f'qalbna u ddewwaqna l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.